kien ippubblikat ir-rapport Chilcot, inkjesta brabta ma' sehem tar-Renju Unit fil-gwerra tal-Iraq u li kundannat bil-kbir lill-eks Prim Ministru Ingliż Tony Blair. B'reazzjoni Blair qal li d-deċiżjoni li jidħol fil-gwerra u jneħħel lil Saddam Hussein mill-poter kienet l-iktar deċiżjoni diffiċli li ħa bħala Prim Ministru. Fl-istess nifs dan qal li lest jerfa' responsabbiltà. The decision to go to war in Iraq and to remove Saddam Hussein from power in a coalition of over 40 countries led by the United States of America was the hardest, most momentous, most agonizing decision I took in my 10 years as British Prime Minister. Ir-rapport jgħid dwar id-deċiżjonijiet li ttieħdu dak iż-żmien bil-mod li bih ittieħdu u l-konsegwenzi li waslu biex iktar minn 170 Brittaniku tilfu xi qraba. All of this I express more sorrow, regret and apology that you may ever know or can believe. Ir-rapport jimmarka numru ta' żbalji li setgħu ġew evitati fost oħrajn li r-Renju Unit seta' ma marx għall-gwerra għax Saddam Hussein ma kienx theddida. B'hekk azzjoni militari setet ġiet evitata. Jimmarka wkoll li l-mod kif ġew analizzati t-tipi ta' armi li kellu l-Iraq ma sarx b'ċertezza. Isemmi kif il-politika dwar l-Iraq kienet analizzata però qatt ma kienet ġustifikata. Fir-rapport jispikka l-fatt li r-raġuni għalfejn ir-Renju Unit mara l-gwerra mhix raġuni sodisfaċenti minkejja li hemm bażi legali għalfejn ir-Renju Unit kellu jmur għal azzjoni militari. L-involviment tar-Renju Unit kien ostaklu għan-Nazzjonijiet Magħquda li servit ta' medjatur għal paċi u s-sigurtà fir-reġjun. Minkejja li r-Renju Unit kienet jargumenta li semu qed isostni l-missjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda. Fil-Parlament Ingliż kemm il-Prim Ministru David Cameron u l-mexxej tal-Partit Laburista Jeremy Corbyn sostnew li r-rapport huwa wieħed ta' tagħlima. Cameron qal li fil-waqt li kienet deċiżjoni maġla xorta waħda jemmen li relazzjoni tar-Renju Unit mal-Istati Uniti hija importanti. I think we'll get ourselves into a legal mess, but I think the House should clearly debate it as it will when it considers this report. And on the issue of the United States, he calls for an open and something partnership. Look, I don't believe the United States is always right about everything, but I do believe our partnership with the United States is vital for our national security, and I rather fear his approach is the United States is always wrong. I don't think they're always right, but I think they're always our best partner and we should work. Jeremy Corbyn qal li r-rapport wieħed li sar b'serjetà li jitfadaw fuq l-iżbalji li saru u li jistgħu jkunu evitati. Partikolarment ir-rapport jitfadaw fuq ir-relazzjoni tar-Renju Unit mal-Istati Uniti u l-Nazzjonijiet Magħquda għandha twettaq xogħla. Open and independent relationship with the United States and for a foreign policy based on upholding international law and the authority of the United Nations, which always seeks peaceful solutions to international disputes.